Dan se jkun l-aħħar pass qabel Giovanni Paolo II jkun dikjarat qaddis. Il-Knisja trid tikkonferma li Giovanni Paolo interċeda f'miraklu ieħor qabel isir qaddis. Wara l-mewt tiegħu kien hemm rapporti kostanti ta' nies fosthom Maltin li qalu li saru mirakli fuqhom bl-interċezzjoni tiegħu. Giovanni Paolo II miet f'April tas-sena 2005 fl-età ta' 84 sena wara pontifikat ta' 26 sena. Matulhom dar ħafna pajjiżi u fetaħ il-papat b'mod li qatt ma kien sar qabel. Lejn l-aħħar ta' ħajtu Giovanni Paolo II kellu diversi problemi ta' saħħa li iżda ma waqfuhx milli jibqa' għaddej. Fl-aħħar sigħat sar magħruf li dakinhar tal-attentat fil-konfront tiegħu kienu sparati 3 tieri u mhux 2. Żvilupp li għandu jagħti svolta ġdida fuq l-investigazzjoni ta' min kien wara dan l-attentat. Jien biss qabel il-beatifikazzjoni ta' Giovanni Paolo II jidher li l-lokandi fil-kapitali Taljana Ruma se jkunu mimlijin. Bil-Pulizija Taljana diġà kellha talaq xi postijiet li kienu ser jilqgħu fihom b'mod illegali nies li kienu se jiġu minn barra għal din l-okkażjoni.